Il-gvern għandu jkun aktar trasparenti u jgħid lil poplu min irċieva l-Golden Handshake u kemm il-1000 € nataw u barra minn hekk min jispiċċa mill-kabinett b'xamma ta' korruzzjoni jew emil ħażin ieħor żgur li m'għandux jingħata flus mit-taxxi tal-poplu. Hekk qal il-ġurnal The Malta Independent fl-editorjal tiegħu fid-dawl tal-fatt li sar magħruf li l-eks Ministru Justin Caruana se tingħata 30,000 € tal-li waqfet minn Ministru għax dejjem jgħidulna li l-politiċi qegħdin hemm biex iservu, iżda jekk ifallu milli jagħmlu dan u jitradixxu l-fiduċja tagħna m'għandniex inkunu aħna li nħallsu għall-irtirar tagħhom. Il-ġurnal jgħid li l-korruzzjoni mill-politiċi tal-gvern diġà swiet lil poplu ħafna flus. Fil-waqt li staqsa jekk Golden Handshake simili ingħatawx lil ex-ministri u segretarji parlamentari oħrajn bħal Konrad Mizzi u Rosjen Kutajjar. Barra minn hekk l-istess Justin Caruana diġà riżenjat minn Ministru sentejn ilu wara li kien irriżulta li l-eks żewġa Silvio Valletta kellu relazzjoni mill-qrib mal-allegat kompliċi fl-assassinju ta' Defni Caruana Galizja Jorgen Fenek meta kien diġà magħruf li dan kien sit il-kumpanija sigrita 17 Black. Għaldaqstant issa li riżenjat min jedda wara li tat 15,000 € li sieħeb tagħha Daniel Bogdanovic f'impjieg ta' 3 xhur għal xogħol li spiċċa għamlu uffiċjal ieħor fil-Ministeru. Il-ġurnal jistaqsi jekk Caruana natax il-Golden Handshake darbtejn. Għalkemm din l-iskema ilha introdotta għal diversi snin kien Joseph Muscat li bħala Prim Ministru żied l-ammont li l-eks membri tal-kabinett jingħataw. Tantu hekk li hu nnifsu ingħata 120,000 € wara r-riżenja tiegħu sentejn ilu. Fl-istess jiem Muscat kien irċieva wkoll il-premju tal-aktar politiku korrott fid-dinja.